Il-ftehim bejn il-Gvern Malti u Vitals Global Healthcare li se jassigura 210 miljun euro investiment fil-qasam tas-saħħa bi sħubija bejn il-Gvern u l-privat kien iffirmat fl-aħħar xhur fi stadji differenti. Dan wara sensiela ta' negozjati bejn il-Gvern Malti, rappreżentat minn Projects Malta, l-awtoritajiet tas-saħħa u l-konsorzju privat. Il-ftehim dwar il-konċessjoni ta' servizz kien iffirmat f'Novembru li għadda, filwaqt li dak dwar il-proprjetà kien iffirmat f'Marzu. Biex bekk fl-aħħar ġimgħat kienet għaddejja diskussjoni dwar kif se jiżviluppa l-proġett u kif se ssir it-tranzizzjoni biex Vitals Global Healthcare tibda tamministra l-binjiet tal-Isptar San Luqa, Caring Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Bħalissa qed ikunu ffinalizzati wkoll id-diżinji u fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin mistennija jibqgħu jinkisbu iktar permessi mill-awtorità tal-ippjanar. Fil-każ ta' Għawdex beda wkoll ix-xogħol fuq il-pedamenti tal-isptar bil-permessi għal dan inkisbu fl-aħħar ġimgħa. F'dak li għandu x'jaqsam mal-immaniġġjar tal-isptar, it-taħriġ tal-ħaddiema u anke l-użu tal-apparat mediku. Dan kollu se jkun qed jikkontribwixxi lejn sptar li jkun aqwa minn Mater Dei hekk kif lan ta' dan il-ftehim huwa li dak ta' Għawdex ikun rikonoxxut bħala wieħed mill-aqwa sptarijiet fid-dinja bl-aqwa standards.